Raġel ta' 34 sena mill-Peru nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li kellu x'jaqsam ma' tifla ta' 15-il sena u ħaf il-mat tal-att mingħajr il-kunsens tagħha. Fil-qorti nżdama kif l-imputata allegatament wara l-filmat lit-tifla li ma kienx taf li kienet qed tiġi ffilmjata u jwrid il-filmat lill-missiera li rrapporta lir-raġel lill-pulizija. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni f'isem il-vittma. Raġel ta' 51 sena nata l-ħelsin mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' fastidju sesswali fuq martu waqt li kienu għaddejjin minn separazzjoni. Fil-qorti tqal kif il-mara sostniet li r-raġel kien persistenti meta mess lil martu minkejja li din qaltlu le u wara investigazzjoni mill-pulizija ir-raġel konferma li kien għamel hekk. Libjan ta' 31 sena li jgħix il-Furjana nżamm taħt arrest wara li allegatament attakka anzjana li qabditu jipprova jidħol fil-karozza tagħha. Fil-qorti nsnama kif it-tlieta tal-pulizija ċivit rapport ta' mara li kienet qed tiġi attakkata minn raġel fejn il-pulizija marru fuq il-post u sabu l-mara fuq il-post u minn filmati elevati minn kameras tas-sigurtà il-pulizija rnexxielhom jidentifikaw lir-raġel. Somala u n-neputija tagħha nżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħati għall-akkużi ta' bejħ ta' droga wara li allegatament inqabdu jirċievu pakketti mimlija b'9 kilogrammi ta' sustanza legali bil-posta. Fil-qorti nstema kif il-pulizija interċettaw pakket ta' 9 kilogrammi ta' sustanza kett u wara li marru fl-indirizz fejn kien indirizzat, sabu appartament vojt. Meta ċemplu n-numru li kien hemm fuq il-pakket, irrispondit mara u għaltilhom li se tkun hemm u ġejja l-pakket. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-mara kienet torna droga fuq isem in-neputija tagħha u wara li tiġbor il-pakket, dbieħ is-sustanza fil-komunità Somala f'Malta.